L-ewwel nett hija l-isfida biex inti iżżomm l-użi kollha jistgħu jgħixu flimkien. Għandek biss merkanzija, passiġġieri, kif ukoll anke tiswijiet u industrija oħra fl-istess portijiet, b'mod partikolari l-port il-kbir. U allura rridu naraw kif inkomplu nimmassimizzaw il-ftit spazju li għad fadal u niżguraw li dak li għandna qiegħed jintuża tajjeb. Mingħajr ovvjament ma nmissu l-konċessjonijiet eżistenti sabiex anke nkomplu nħallu l-istabilità lid-diversi setturi li operaw jaħdmu u joħolqu ħafna ġid fl-ekonomija u ħafna impjiegi. Intgħażlet kumpanija internazzjonali li diġà għamlu numru ta' żjarat, fehmu l-isfidi li għandu l-port, fehmu x-xewqa tal-gvern illi jirriġenera fost l-oħrajn pereżempju in-naħa ta' ġewwa tal-port, jiġifieri il-marsa, u allura l-opportunitajiet bħas-sit tal-Export Station u żoni oħra tal-madwar, ovvjament issa wieħed iħalli l-esperti jagħmlu l-ewwel abbozzi tagħhom u eventwalment ikollna wkoll opportunità bħala gvern nagħtu iżjed direzzjonijiet.